Spjunaċċ permezz ta' cyber attack li prova bosta drabi aċċessa s-sistema tal-Gvern Malti. Is-suspett huwa li dan l-attakk ma sarx biss darba iżda sar bosta drabi. Skont il-ġurnal Times of Malta l-attakk li seħħ f'Mejju li għadda ma kienx wieħed ta' suċċess għalkemm għadha tissir ir-riċerka jekk kienx hemm aċċess għall-informazzjoni tal-Gvern. Il-ġurnal kwota kelliem tal-Mita illi saħaq li l-Aġenzija tissuspetta li l-hackers kienu Russi, il-grupp magħruf bħala Turla. Dan il-grupp huwa grupp ostili ta' spjunat ċibernetiku li huwa magħruf li jaċċessa informazzjoni sensittiva tal-gvernijiet u jinnegozja. Il-grupp ilu attiv sa mill-2008. Intqal li l-attakk seta' kien maħsub biex ikun ta' tfixkil u jippermetti li l-hackers potenzjalment iwaqfu s-sistemi tal-Gvern Malti. L-istess sorsi qalu li l-attakk inqabad permezz tas-sistema tad-diviża tal-istess Mita u kien implukkat mill-ewwel. Esperti tal-Microsoft għenu biex anki ssir reviżjoni tal-attakk u sar studju pass-pass ta' kif dawn setgħu jaċċessaw is-sistemi tal-Gvern. L-istess esperti infattixxa li għadda waslu għal konklużjoni li l-attakki fuq l-awtoritajiet Maltin kellhom karatteristiċi simili għal dawk li provaw jiksbu aċċess għas-sistemi tal-IT ta' gvernijiet oħra. Minħabba f'hekk kibru s-suspetti fuq il-grupp Turla. Intant, intqal l-servizzi ta' sigurtà f'Malta qed jipprovdu wkoll għajnuna billi jgħaddu l-informazzjoni miġbura minn dan l-attakk lill-gvernijiet oħra li ġew attakkati wkoll b'cyber attacks simili.